Mid-disa tal-ħadd filgħodu bdiet votazzjoni online fejn il-bdoti tal-Air Malta rappreżentati mill-Assoċjazzjoni tal-Piloti l-ALPA qed jivvotaw għal ftehim settorali ġdid. Bl-eżitu ta' dan il-vot mistenni jkun magħruf għal ħabta d-disa ta' filgħaxija, vot importanti li se jkun jiddetermina l-futur ta' pilastru importanti fl-ekonomija Maltija. B'dan il-ftehim kollettiv li qed isegwi ftehimiet oħra li ġew firmati fl-aħħar ġimgħat ma' ħaddiema oħra tal-Air Malta. Bil-ftehim mal-bdoti kien l-aħħar minn 5 ftehimiet kollettivi li għadu ma ġiex iffirmat ma' rappreżentanti tal-ħaddiema tal-kumpanija. Kien il-Prim Ministru Joseph Muscat li tard it-tnejn filgħaxija wara diskussjonijiet fit-tul ħabbar li l-Air Malta u l-bdoti tagħha laħqu qbil sodisfaċenti li permezz tiegħu il-kumpanija tista' timxi l qudiem pari passu mal-istrateġija tagħha li ssir linja tal-ajru tal-Mediterran. Il-Ministru għat-Turiżmu Konrad Mizzi sostna dan il-pass jista' jġib miegħu enerġija pożittiva ġdida għall-Air Malta. B'dawn il-collective agreements il-kumpanija jkollha l-għodda u r-riżorsi biex tkabbar l-operat tagħha. Il-ħsieb tagħna kif spjega l-Prim Ministru huwa li l-airline issir l-airline tal-Mediterran. Inżidu il-flotot tagħna, ġifieri nżidu l-ajruplani tagħna, inkabru n-numru ta' frekwenzi li qed noperaw bħalissa, inżidu l-connections ġodda u anki nikkunsidraw li noperaw minn ħabs oħrajn. Il-Ministru Mizzi tenna wkoll jekk jingħalaq dan il-ftehim, il-kumpanija tkun tista' taħdem f'aktar serenità biex wara numru ta' snin matul din is-sena l-Air Malta tirreġistra qlieħ. Konrad Mizzi tkellem ukoll dwar il-pass li jmiss minn għada l-qudiem jekk dan tal-lejla ikun riżultat pożittiv. U sostna din l-approvazzjoni se tkun iġġib magħha ħidma fuq numru ta' fronti. Number 1 dik kummerċjali li nżidu il-flights tagħna u iva minn Marzu l qudiem nibdu noperaw mal-1500 flight iktar milli operajna s-sena ta' qabel dak huwa l-ewwel pass. It-tieni naħseb pass huwa li nagħlqu wkoll mal-banek il-financing plan tal-Air Malta biex bekk ikollna biżżejjed riżorsi biex inkabbru. It-tielet pass huwa mbagħad il-bidliet interni li se nkunu qed nagħmlu biex intejbu l-operat tagħna, inbidlu s-servizz li noffru, intejbu l-catering service li noffru fuq l-ajruplan, nisseparaw il-kumpanija tal-ground handling tar-rabba minn mal-kumpanija prinċipali